Poġġi t-tap tas-sink f'postu biex tiżgura li xejn ma jaqa' fid-drejn. Poġġi kontenitur fis-sink biex tilqa' l-ilma li jista' joħroġ mill-vit. Biex tneħħi l-aerator li għandek imwaħħal, nissuġġerixxu li tuża ċarruta ħażina u spena tal-qis għaliex maż-żmien l-aerator jista' jkun sar diffiċli biex tħollu. Naddaf il-kamin b'ċarruta. Waħħal l-aerator aġġustabbli li sibt fil-kit ipprovdut lilek. Iftaħ il-vit u ara li l-ilma jinżel sew fuq iż-żewġ modi ta' operat. Iċċekkja li l-vit ma jnixxix. Uża l-ilma li waqa' fil-kontenitur biex issaqqi xi pjanta. Poġġi t-tap tas-sink f'postu biex tiżgura li xejn ma jaqa' fid-drejn. Poġġi kontenitur fis-sink biex tilqa' l-ilma li jista' joħroġ mill-vit. Biex tneħħi l-aerator li għandek imwaħħal, nissuġġerixxu li tuża ċarruta ħażina u spanner tal-qis għaliex maż-żmien l-aerator jista' jkun sar diffiċli biex tħollu. Naddaf il-kamin b'ċarruta. Waħħal l-aerator b'kamin doppju mill-kit ipprovdut lilek. Iftaħ il-vit u ċċekkja li l-ilma nieżel sew u li mhux inixxi. Iftaħ il-borża tat-tank tal-flushing li sibt fil-kit u mliha bl-ilma sal-linja indikata. Għala it-tapp fuq wara tal-borża b'mod sikur. Iftaħ it-tank tal-flushing tiegħek. Poġġi l-borża mimlija bl-ilma ġewwa t-tank tal-flushing. Dendel il-ganċ tal-plastik max-xifer tal-flushing. Poġġi l-għatu tal-flushing lura f'postu. Poġġi t-tap tas-sink f'postu biex tiżgura li xejn ma jaqa' fid-drejn. Poġġi kontenitur fis-sink biex tilqa' l-ilma li jista' joħroġ mill-vit. Biex tneħħi l-aerator li għandek imwaħħal, nissuġġerulek tuża ċarruta ħażina u spanner tal-qis għaliex maż-żmien l-aerator jista' jkun sar diffiċli biex tħollu. Naddaf il-kamin b'ċarruta. Waħħal l-aerator b'kamin doppju mill-kit ipprovdut lilek. Iftaħ il-vit u ċċekkja li l-ilma nieżel sew u li mhux inixxi. Poġġi t-tap tal-banju f'postu jew għaddi d-drejn tad-doċċa biex tiżgura li xejn ma jaqa' fid-drejn. Poġġi kontenitur taħt id-doċċa biex tilqa' l-ilma li jista' joħroġ. Ħolli showerhead li għandek imwaħħla mad-doċċa. Jekk jibsa, uża ċarruta u spanner. Waħħal l-switch on-off li sibt fil-kit ipprovdut lilek. Segwi billi twaħħal ix-showerhead ipprovdut fil-kit. Iftaħ l-ilma. Iċċekkja li l-switch max-showerhead qed jaħdem kif suppost. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.